Qegħdin nikkonstataw illi l-Onorevoli Michael Falzon ħa Early Retirement Scheme ta' €250,000, 260,000 biex inkunu preċiżi, ta' early retirement u b'differenza għal ħaddieħor għandu dritt, żamm id-dritt illi jmur lura l-Bank of Valletta kontrarjament għal dak illi jagħmel ħaddieħor. Qegħdin nikkonstataw dan bħala fatt bil-konferma tiegħek. Tajjeb illi jwieġeb il-mistoqsija jekk dawn għandhomx l-istess kundizzjonijiet bħalu, inkluż illi wara ħadu €250,000 bħala early retirement scheme, żammew id-dritt illi jidħlu lura għax-xogħol fil-Bank of Valletta meta jridu huma. Ħaġa illi normalment ma tingħatax lil ħaddieħor għaliex min irid jitlaq biex isir Ministru normalment jieħu unpaid leave, mhux jieħu €250,000. U allura l-mistoqsija tiegħi lilu hi din il-lista li provdejtilna tinkludi wkoll l-istess kundizzjoni tiegħek illi wara li jispiċċaw minn fejn marru imorru lura fil-Bank of Valletta? Inti sakemm inti m'għadekx temmen dak li kienu jemmnu ċertu nies 60 sen ilu fil-Ġermanja, naħseb illi kulħadd huwa ċittadin indaqs. Il-mistoqsija li għamilt jien, Sur President, ma weġibix. Il-mistoqsija li għamilt jien hi dawn in-nies ingħataw l-istess kundizzjoni illi ngħatajt inti illi wara li ħadd €250,000, 260,000 biex inkunu preċiżi, inżammejt id-dritt illi jekk tidħol lura għax-xogħol għandek id-dritt illi tagħmel dan, u saħansitra jekk tidħol lura għax-xogħol fl-2018 ma tagħtix ċenteżmu lura mill-250,000 illi ħadd. Opportunità li għandi li mmur għal 2018 u dik l-iskema onorevoli kap tal-Oppożizzjoni hija ad hoc.